Xtaqt kieku ġibtilkom stampa forsi rajtuha xi darba ta' stampa bil-lapis disin sempliċi ta' tfajla żagħżugħa bil-kappell u fl-istess ħin jekk tħares sewwa dik l-istess tfajla hija mara xieħa. Ġieli rajtuha forsi stampa waħda u meta tħares l-ewwel darba forsi tara mara xieħa. U sieħbek li qed jara l-istess stampa jara t-tfajla żagħżugħa. Imma mbagħad jekk min urjielek ikompli jinsisti u jgħidlek imma prova ara xi ħaġa oħra, forsi u anzi probabbilment imbagħad tarahom it-tnejn. Kultant ikun diffiċli fl-istess stampa, fl-istess disin, hemm mara u tfajla żagħżugħa fl-istess ħin. Moħħna kultant meta jara ħaġa iwarrab jew jitraskura xi ħaġa oħra. U rridu nittrenjaw lilna nfusna biex nirraġunaw tajjeb u nippruvaw naraw l-istampa sħiħa illi forsi jkun fiha aktar minn verità waħda. U dan qed ngħidu għaliex issa dal-aħħar ġimgħa tkellimna fuq il-grazzja li Alla juri mal-bnedmin. Grazzja li mhix kombinazzjoni għaliex il-Bibja tgħid li Alla tajjilna minn qabel it-tissis tad-dinja mill-eternità Alla għaraf u ċoe Alla iddetermina li jesprimi l-imħabba speċjali tiegħu lejn ċertu nies. Però mbagħad qisna niddejqu ngħidu u mhux lejn ħadd ieħor. Lejn ċertu nies u mhux lejn ħadd ieħor. Għax rajna tfajla żagħżugħa ma rridux naraw mara xieħa. Jew viċeversa. Allura illum irrid nurikom mill-iskrittura kif ħwejjeġ li naturalment jennuna u iferħuna fl-istess ħin jimplikaw meta timmedita sewa fuqhom illi hemm ukoll in-naħa li forsi aħna ma tantx lesti li naċċettawha. Darba dixxipli li Ġesu kien bagħat biex xandru s-salta talla. Ġew lura ferħanin. U għalulu mulej, anke d-demonju ma suġġetti għalina fismek. U Ġesu fil-qosor għalilhom tifirħux b'dan, imma ifirħu aktarx l-ismijietkom huma miktubin fis-smawiet. Illi huma esperjenzaw din il-qawwa. Ġesu għalilhom isma' fl-aħħar mill-aħħar il-ħaġa li għandkom tifirħu bija, il-fatt li Alla mill-eternità kiteb ismijietkom fis-smawiet. Alla jafkom. Alla ħabkom mill-eternità. Ifirħu illi ismijietkom huma miktuba fis-smawiet. L-implikazzjoni għal tiġi illi hemm xi wħud illi ismijiethom mhumiex miktubin fil-ktieb tal-ħajja, dik il-Bibja sejħlu il-ktieb tal-ħajja, u ċoe il-fatt li Alla jaf preċiżament u infallibilment il dawk in-nies illi għandhom ikunu salvati. Għandhom ikunu salvati skont l-oġba u l-ħniena meraviljuża tiegħu. Jafhom il għaliex għal Alla kif diġà għadna m'hemm xejn kombinazzjoni, Alla jiddetermina kollox. Min qabel saħansitra il-faraboj kif jiġi ma' kull darba, aħseb wara il-destin etern ta' kull persuna. Li nsibuha diffiċli huwa illi jekk jiena xi ħadd jippreżentali tuffiħa u larinġa. Jgħid li għażel. U jiena nagħżel it-tuffiħa. Il-larinġa x'għamiltilha? La darba għażilt it-tuffiħa, il-larinġa ma għażiltix. Ħafna nies iddejqu jgħidu li l-mulej jagħżel lil dawn u jwarrab lill-bqija. U ma jtihomx is-salvazzjoni li hu ħejja għal dawn. Rivelazzjoni 13 vers 8 hemm qed isemmi l-bima lin-nies jiġu
msaħra bija u jispiċċaw anke biex jadurawha. Eżattament x'inhi forsi ma nafux, ma jinteressanix għalissa. Però Rivelazzjoni 13 vers 8 jgħidilna u imuha dawk kollha li jagħmru fuq l-art li jisimhom mhux miktub fil-ktieb tal-ħajja tal-ħaruf maqtul sa mit-tissis tad-dinja. Jekk naqrawha bl-Ingliż fil-verżjoni moderni u aktar ċari bl-Ingliż, naqraw hekk u imuha dawk kollha li jagħmru fuq l-art li jisimhom sa mit-tissis tad-dinja mhuwiex miktub fi ktieb il-ħajja tal-ħaruf. Hekk għandna affermazzjoni ġifieri ċara. Kif dawk illi ħajispiċċaw illi jgħixu ħajja ta' ħażen u jispiċċaw ikkundannati fl-infern. Ġwanni hawnhekk b'mod espliċitu, b'mod ċar, b'mod qawwi. Qed jgħidilna illi dawn ismijithom ma kinux miktubin sa mit-tissis tad-dinja. Issa din il-verità li mhix popolari llum u ħafna nies jippreferu laqas biss isemmuha, ċertament tinsab fil-Bibja. U tinsab bħala l-kontraparti, ġifieri jekk hemm l-għażla li aħna nifirħu bija, biex Ġesu qal għandkom raġun tifirħu, ma ifirħu aktarx il-ismijietkom miktubin fis-smawiet. Din ifirħu aħna. Imma l-kontraparti tagħha hija illi xi wħud oħra mhumiex magħżulin huma imwarba fl-għażla eterna tagħha. Il-pass illi rajna mill-Vanġelu dal-għodu, Ġesu jagħti storja biex juri li l-kelma tal-Evanġelu li tasal lil diversi nies ma tħallix l-istess riżultat f'kulħadd. Xi wħud jilqawha, ħafna ma jilqawhiex. U meta saqsewh għalfejn qiegħed tkellimhom b'dawn l-istejjer. U Ġesu weġibhom u qalilhom għax lilkom huwa moti li tarfu l-mister tas-Saltan Smawiet. Mis-sosjeti qegħdin moti minn min? Taqblu miegħi naħseb moti minn Alla. Alla l-missier jagħti l-grazzja biex in-nies jiftħu għajnejhom u jirrealizzaw u jarfu li fi Kristu Ġesu għandhom is-Salvatur perfett li huma jeħtieġu minħabba dnubijietom. Lilkom huwa moti li tarfu l-missier tas-Saltan Smawiet. Iżda lilhom mhux moti, ma Ġesu hawnhekk qiegħed isemmi l-pożittiv u n-negattiv biex ta' bilħaq jaqta' linja diviżorja u jurina fil-ħsieb talla, fil-pjan talla, xi wħud huma mogħtija il-grazzja sabiex jersqu u igawdu il-maħfra d-nubiet. Xi wħud oħra mhumiex. Lilhom mhuwiex mogħti għax kull min għandu jingħatalu u jkollu bl-abbundanza. Infatti Alla li kif tratta magħna bil-ħniena u aktar ma jgħaddi żmien aktar qiegħed jagħmilna sinjuri bil-grazzja tiegħu. Qegħdin nikbru fil-għarfa ta' Kristu tajjeb, imma kull min m'għandux jittieħedlu wkoll dak li għandu. Kull min m'għandux ifisser dawk in-nies illi ħafna drabi jisimgħu il-Vanġelu. Għandhom kull opportunità u xorta jibqgħu ma jużawx dik l-opportunità. Jgħidilna dawn in-nies jitteħdilhom ukoll dak li għandhom, għalhekk inkellhom bil-parabola huma u jaraw ma jarawx, huma u jisimgħu ma jisimgħux u lanqas jifhmu fihom isseħħ il-profezija ta' Iżajja li jgħid bis-smieħ tisimgħu u ma tifhmux u intom taraw u ma tindunawx. U forsi hawnhekk wieħed jikkonkludi jgħid mhux bil-fors ma jindunawx u mhux bil-fors ma jirrealizzawx jekk Alla ma tawhomx, jekk mhux mogħti lilhom, però nutaw xejn. Il-raġuni illi jsemmi Ġesu għala ma jirsqux, għala jibqgħu mingħajr ma jsalvaw minħabba l-ħażen tagħhom. Għax qalb dal-poplu xienet u id-dnejhom tqal biex jisimgħu u għajnejhom għalqu li f'xi żmien ma jarawx b'għajnejhom u jisimgħu b'idnejhom u jifhmu b'qalbhom u jikkonverti u jkolli infajjaqhom. Iżda mberkin għajnejkom. Ġesu jerġa' jdur fuq id-dixxipli però jgħidhom intom differenti mill-bqija. Intom radikalment qegħdin fi klassi għalikom. Imberkin għajnejkom. Huma għandhom għajnejhom mhux jaraw, imma mberkin għajnejkom għax jaraw u idnejkom għax jisimgħu.
Ġesu għawek b'mod l-aktar espliċitu qed jgħid illi iva għandu nies li juġi biex jisalvom iseħilhom in-naċ tiegħi li għalihom ta' ħajtu. Ir-right type jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu f'konformità fi qbil perfett mar-rieda tal-missier. Illi jażel Ġesu ġift id-dinja biex iva jirriskatta jirbaħ għalih innifsu il dawk in-nies illi Alla taħ mill-eternità. U l-Ispiritu Santu wkoll jagħmel l-istess ħaġa. L-Ispiritu Santu wara bħal riħ ma tafx minn fejn hu ġej, lanqas fejn sejjer hekk kull wieħed li jitwet mill-Ispiritu. U ċoħe l-Ispiritu Santu iwellet mill-ġdid il-dawk illi Alla irrid illi għandhom jitlu fis-saltna tal-ġustizzja tiegħu. Mela din ngħidu illi Alla id-digrieta, Alla ddeċida mill-eternità. U dan għamlu skont il-għażla, skont il-loġba sovrana tiegħu. Bħala sultan il huwa s-sit ta' kollox, il-possessur ta' kull ma hu. Jekk huma bejjem tiegħu mal-bejjem, jekk huma l-anġli tiegħu mal-anġli, jekk huma n-nies tiegħu man-nies. Kollox u kulħadd jaf is-sors lajn tal-eżistenza tiegħu minn Alla. Minnu, bih u għalih u mal-ħwejġ kollha. U allura il-Bibja tarrafna illi dan Alla kbir u tal-biża fis-sens li Alla li ħaqqu reverenza u qima. Alla oġbu fil-ġustizzja tiegħu illi jħalli fil-miżerja komuni lil diversi nies li jkunu għar u li l-onfusom fil-ħtija u fil-kundanna minħabba d-dnub tagħhom. L-Apostlu Pawlu fil-Rumani dina ma jidix darba, laqqas darbtejn, 3 darbiet. 3 darbiet infila jgħid illi Alla l-ewwel waħda jsemmija Rumani 1:24. Għalhekk Alla wkoll telaqhom, abbandunhom għal faħx fix-xewqat ħżiena tal-istess qalbhom biex jagħmlu għajb lil ġisimhom bejniethom. Ftit wara għalhekk Alla telaqhom għal passjonijiet ta' għajb. Jerġa' ftit wara u bħalma huma u wkoll ma oġobhomx li jżommu l-Alla fl-erf tagħhom, Alla jogħġbu jikkastigahom il dawn nies. Hekk telaqhom Alla għal fejmiet mawġa biex jagħmlu dak il-ħwejjeġ li ma jxirqux. Qegħdin ngħidu mela illi Alla ġustament, kapaċi u attwalment iħalli lil ċertu nies biex jieħdu il-konsegwenza tar-ribellioni tagħhom kontrih. Il-qaddisin fis-sema jifirru meta jaraw il-Alla jagħmel hekk, għax Alla huwa ġust. Alla huwa ġust. Alla huwa irreprensibbli fl-azzjonijiet kollha tiegħu. U ħadd ma jista' jgħid, ħadd ma jista' jipponta sebgħu li Alla u jgħid jew jissuġġerilu tkunx ġust. Le, Alla huwa ġust u għalhekk huwa Alla. U għall-imħallef tas-sema u tal-art. It-tieni ħaġa, Alla fid-digrit tiegħu wkoll iddeċieda illi ma iżejjenx bil-grazzja tal-fidi u l-konverżjoni lil ċertu nies. Pawlu f'waħda mill-ittri tiegħu jgħid għax mhux kulħadd għandu l-fidi u jiena ngħid ovvja, ma fejn qala din. Għax għandna bżonn nkunu nafuha, mhux kulħadd għandu l-fidi. Għaliex? Għax Alla ma jagħtix il-grazzja tal-fidi lil kulħadd. Alla jrid illi iva wkoll juri l-ġustizzja tiegħu. Juri l-ġustizzja tiegħu. Ġuda fl-ittra qasira tiegħu fil-bidunet jgħid illi indieħsu xirġiel fostna li minn żmien qabel kienu miktubin għad il-kundanna nies bla fidi li jbidlu l-grazzja tal-Alla tagħna faħx u jiġħdu l-Alla is-sit waħdieni u l-mulej tagħna Ġesu Kristu. Minn żmien qabel kienu miktubin għad il-kundanna, kliem ibes vera? Kliem li forsi maħniex imdorrijin nisimgħu jew forsi qas insibuha faċli illi nagħlmuh il-ħaddieħor jew nagħmlu ħaddieħor konxu li jekku minn żmien ilu jgħidilna
dawn in-nies kienu miktubin għad il-kundanna. Xi ħaġa tal-waħx, xi ħaġa tal-biża' kif Alla ċertament, anke l-Bibja tgħidilna Alla tagħna huwa nar li jaqret. U anke Mosè meta faħħar il-Alla u qallu Alla inti Alla kbir u tal-biża' tħen tħobb il-poplu tiegħek, taħfer il-bqija tal-poplu tiegħek, imma ma tħallix lil min ħati mhux ikkastigat. F'nofs l-eloġju tiegħu, f'nofs it-tifħir tiegħu li qed jagħti lill-Alla, Mosè jgħid lill-Alla, intu ukoll Alla ġust, illi ċertament tikkastiga il dawk li ħaqhom kastig. Il-Knisja mill-bidunet tarfet u ma beżaġġ ix-xandara fil-kredu tagħha meta jgħid li Ġesu qed jerġa' jiġi biex jagħmel il-ħaq mill-mejtin u mill-ħajjin. U fi kredu ħartajt illi jippremja lit-tajbin Alla li jinkruna fina il-xogħol tal-grazzja tiegħu u fl-istess ħin jikkastiga l-ħżiena. L-istess l-Apostlu Pietru wkoll fl-ittra tiegħu, kapitlu 2, l-ewwel ittra, kapitlu 2, vers 8. Jgħidilna wara li fakkarna li aħna saċerdozju rjali, nazzjon qaddis, poplu miksub, il-poplu magħżul tal-Alla. Mbagħad ikompli jgħid illi għal oħrajn li ma jemnux Ġesu jsir ġebbla ta' tġrif, isir skandlu ġifieri, jaqgħu fih, blata ta' tfixkil għal dawk li jiġġarfu fil-kelma. U dawn nies niltaqgħu magħhom, jiġġarfu fil-kelma, jagħmlu nawfraġġju minnhom infushom, qegħdin jisimgħu, qegħdin jifhmu, jafu li Ġesu Kristu huwa l-uniku Salvatur tad-dinja u jibqgħu għaddejjin għarrieħhom. Jibqgħu ma jgħidux każ. Pietru qed dawn jiġġarfu fil-kelma billi ma jemnuhiex. Kieku waqaf hemmhekk ngħidu ekku. U ma nsibu diffikultà. Billi ma jemnuhiex imma jkompli jgħid għal dan ukoll huma kienu destinati. Ila din, u minix nipretendi li qed nagħlifkom illum xi ikel ħafif, mhuwiex ħafif. Mhuwiex ħafif. U l-aqwa teologi tal-Knisja matul iż-żminijiet dejjem iddibattew dal-affarijiet, però ma qegħdin. U nasibin kunu poveri fil-fidi tagħkom, kunu nieqsa mill-maturità jekk għalmenu ma tikkonfrontawx lil ruħkom b'dan it-tagħlim li għalkemm huwa qiebes għandna bżonnu. Kieku m'għandniex bżonnu mhux fil-Bibja. Pietru jgħid ma jemnux għal dan ukoll huma kienu iddestinati. Ma nafx kif taqbad tfissirha jew tilwija jew tibdel is-sens tagħha għal dan ukoll huma kienu iddestinati. Mattew 11:25 darba Sidna Ġesu meta ra li ħafna bliet kienu qegħdin warbuh u minkejja l-mirakli u t-tagħlim illi kien tom, Ġesu darba minnhom refa' jneħħel is-sema' għal niżżikkarhom issir sit is-sema' u l-ard għax inti ħbejt tal-ħwejjeġ mill-orrif u mill-aqlin u kxifthom lit-trabi. L-istess Alla kapaċi jikxef, kapaċi jaħbi. Jikxef lil xi wħud, jaħbi lill-oħrajn. L-istess Alla. Alla li huwa sovran, Alla illi jiddetermina kollox il-għaliex kollox huwa tiegħu. Nifakkarkom però, dina għandha tenna ħafna. Illi Alla qed jitratta ma' razza umana illi hija ribelluża kontra tiegħu mill-eruq tagħha, mill-oriġini tagħna. Alla ħalaq il-bniedem, raġel u mara u dik l-ewwel koppja. Illi Alla ħalaqhom brieda tajba, brieda ħielsa, bruħ raġonevoli, berf u bit-tarif ġenwin tal-Alla, l-ewwel żewġ bnedmin li Alla ħalaq li minnhom riġna il-kol kemm aħna matul il-ġenerazzjonijiet. Il-bniedem mill-bidu ribella kontra Alla. Allura bir-raġun il-Bibja tgħidilna li Alla qed jitratta ma'
ma' razza umana illi zvijat minnu, illi ribellat kontra tiegħu. Dejjem inżomm f'moħħi jiena illi Alla qed jitratta ma' nies midinbin u meta allura l-fatt li għażel lil xi ħud tas-salvazzjoni hemmhekk qed juri l-ħniena tiegħu. Meta jagħmel hekk però ma jfissirx li issa se jinsa l-ġustizzja tiegħu bħalli kieku ma teżistix. Mingħajr il-ġustizzja Alla ma jibqax Alla. Għax Alla huwa l-leġislatur tagħna, dak li tagħna liġi anke miktuba fil-qlub tagħna, anke nies li qatt ma semgħu bil-Bibja jafu x'inhu tajjeb, jafu x'inhu ħażin bażikament b'wed ieħor jafuh. Jafuh. Ma fejn dak il-bniedem illi jobdih l-Alla. Allura Alla qed jitratta ma' nies li ħaqhom il-kundanna. U infatti Ġesu jgħid illi iva, Ġesu u l-apposti tiegħu jgħid illi ċerti nies u xogħod minnhom diġà qegħdin jieħdu l-kastik tagħhom, ċertu nies qatt jieħdu wkoll il-kundanna u l-kastik tagħhom minħabba in-nuqqas ta' twemmin ma mhux hekk biss, minħabba d-dubiet tagħhom. Bibja tippreżenta l-ġudizzju finali bħala dak il-perjodu meta il-kodba jinfetħu. Mhix qed nifhem ktieb tal-karti jiena. Il-kod Alla illi fl-omniscienza tiegħu jaf l-azzjonijiet kollha tiegħi, il-ħsibijiet li jgħaddu minn moħħi, id-diskors li ħarġ minn fommi, id-dispożizzjoni u l-attitudni ta' qalbi li ħadd ieħor, Alla jaf. U Alla jagħmel apert, Alla jagħmel evidenti dak li bħalissa huwa moħbi mill-bqija tan-nies. Però Alla qatt, Alla ċertament, ħanaġa nirrepeti, Alla ċertament jasab biex jikkundanna, ġustament, il-dawk illi ikunu għexu f'għadwa kontra tiegħu. Rumani 9 vers 18 jgħidilna. L-Iskrittura tgħid il-Farun għal dal-istess għal dan jien għajjimtek. Dan jekk taqra fl-Esodu tara kif Mosè uħuh ripetutament kienu marru qudiem Farun u jgħidulu hekk jgħid Alla ta' Iżrael. Ħalli l-poplu tiegħi jitlaq biex jagħtini qima fid-deżert. U Farun kull darba jwebbes qalbu. Il-Bibja tgħid ukoll illi Alla webbisilu qalbu. Alla webbisilu qalbu. U darba minnhom Mosè il-kelliem ta' Alla quddiem Farun jgħidlu għal dan jien stess għajjimtek biex nur fik il-grazzja tiegħi u biex jixxandar ismi mal-art kollha. Għalhekk ikollu ħniena ma' min ikollu ħniena. U kieku nieqfu hemmhekk ngħidu Alla għandu dritt jur ħniena ma jrid jur ħniena. Imma Pawlu għal darb'oħra bħalma għamel Ġesu jagħtina l-kontrapart, jagħtina x-xaqliba l-oħra, in-naħa l-oħra tal-istampa, in-naħa l-oħra. Dak meta qed tara tfajla sabiħa, imma f'dik l-istess stampa hemm ukoll il-maraxija. Għalhekk ikollu ħniena ma' min ikollu ħniena u jwebbes lil min irid. U Alla għandu raġun, Alla għandu kull raġun, illi min dineb kontrih Alla għandu raġun jekk hekk jogħġbu illi ħallih fit-tnub biex finalment jieħu l-kastik ġust tiegħu. Jiena nid tal-ħwejjeġ kważi qed niddejja, minix qiegħed komdu. Għaliex naf li forsi anke xi wħud minnkom qed intixxukkjaw ruhkom, jista' jkun. Però fġih l-integrità u fġih l-onestà tal-Evanġelju jeħtieġ li kull ma fl-Iskrittura xi darba oħra qed jinstema', irid joħroġ. Irid ikun magħruf. Tgħidu allura Alla huwa l-awtur tad-dnub, Alla illi kapaċi jsalva l-kulħadd u ma jsalvax il-kulħadd? Għallek oġu. Għallek oġu. Il-Bibja ċertament ma tgħallimx li l-umanità kollha se tkun il-ġenna. Hemm infern, hemm ukoll ġenna. Xi nies ħajkunu fl-infern, xi nies ħajkunu l-ġenna. U dawk li ħajkunu fl-infern se jkunu fl-infern ħtija tagħhom. 100%. Ma nistgħux ngħidu ma Alla ma għażilhomx.
Il-Bibja tgħallimna biex nirraġunaw ħajkunu fl-infern għax dimbu kontra Alla. U Alla oġbu jħallihom fit-dnub tagħhom. M'għandu ebda obbligu, m'għandu ebda dmir li l-kriminali jdawru lejh. Imma għandu l-obbligu li jkastigah. Jekk mhux f'did-dinja kif infatti jiġri sikwit, il-midneb ma jħux il-kastig tiegħu f'did-dinja, anzi ħafna drabi pappija, per ċertament f'dik li ġejja jieħu l-kastig tiegħu. Għalhekk ikollu ħniena minn min ikollu ħniena u jwebbes lil min irid. Sa forsi mi jisma' dan it-tagħlim jgħid x'waħda din, imma jien ma nemmix il-Vanġel, mela jiena allura m'iniex magħżul. Le tajċek, ma tafx. Tkun taf indix magħżul meta temmen l-Evanġelju. Il-Bibja żomma responsabbli li nemmnu l-Evanġelju mhux nippruvaw naqtaw, nippruvaw nindovinaw dawk l-ismijiet li huma miktubin fil-ktieb tal-ħajja. Li hemm ismijiet miktubin fil-ktieb tal-ħajja, ċertament, u Alla jgħidilna. Imma l-obbligu tiegħi huwa li nfittex il-mezzi li Alla provdieli, u ċoħe l-qari tal-Iskrittura. It-talb illi jiena nfittex nara fir-rieda tal-Alla biex nagħmilha. U Alla Ġesu darba qala pjuttost sempliċi. X'għandna nagħmlu biex nagħmlu r-rieda tal-Alla saqsew il-Lut. U Ġesu qalilhom din hija ir-rieda tal-Alla għalikom. Illi intom temnu f'dak li huwa bagħad. Temnu f'dak li huwa bagħad. Allura m'għandniex għalfejn nitfixklu ngħidu dak li Alla ddetermina fl-eternità, Alla qalilna lek għamel, ma nafux iddetermina fl-eternità. Li nafu għal xi wħud huma magħżula, xi wħud huma mwarba. Jien personalment jien vis-à-vis ir-relazzjoni tiegħi mal-Alla qed infittex b'sens ta' urġenza. Minna ma ħalli għall-għada illi nfittex indur lejn Kristu. U Ġesu jgħid minn ħatijaw bħala kelma ta' inkoraġġiment dawk kollha li ġu għandi jien żgur ma nkeċċihomx il-barra. Żgur ma nkeċċihomx il-barra għax din hija r-rieda tal-Missier li bagħadni. Illi minn dawk li tan ma ntlef xejn imma qajjimhom il-koll fl-aħħar jum. Ġifieri Ġesu qed isemmi jerġa' il-fatt li aħna responsabbli illi nieħdu azzjoni. U fl-istess ħin qed jgħid illi hemm nies li Alla tagħmlu u għal dawk Ġesu ġie biex isalfhom. U allura anke forsi jekk inti tinsab f'dik il-qagħda daqsxejn imbarazzanti illi ma tafx temmiex jew le. Għandek interess, inti mqanqa l-kuxjenza tiegħek qiegħda tnikżek. Kultant attendi l-Knisja biex titgħallem imma għadek ma tafx inti ġewwa jew barra, għadek ma tafx intix ta' bilħaq dixxiplu ta' Ġesu walla fis-saltna tiegħu jew le. Għal dawn it-tip ta' nies din id-dottrina, il-fatt li Alla warrab il-xuħud il jagħti kastigom ġustament għal dubietom, din id-dottrina m'għandix tiddisprana. M'għandix taqtalna jisna, imma aktarx għandna nfittxu aktar u aktar lil Alla. Għax nafu li Alla u Alla ta' kelmtu. Alla li ma ksirx il-patt. Alla li ċertament jikkastiga l-dibbi. Illum qegħdin nitkellmu fuq verità ħansejħula terribbli. Ħansejħula werija, ħansejħula iebsa. Imma hija verità tal-Bibja. Hija verità tal-Bibja. Però hija terribbli l-aktar għal dawk in-nies illi jinsew il-Alla, illi ma jimpurtom minn xejn, illi qegħdin jabbandunaw lil nfushom sabiex javvanzaw lil nfushom fid-dinja, sabiex isiru sinjuri, sabiex jaraw kif se jirkbu fuq ħadd ieħor u m'għandhomx il-biża' tal-Alla. Għal dawn in-nies din il-verità imissa twerwerhom. U probabbilment għalhekk qiegħda fl-Iskrittura. Biex il-dawn in-nies li jaħsbu li se jiskapulaw il-ġudizzju tal-Alla. Mhux biss il-Bibja tgħidilhom li le
m'intomx tiskapulaw, imma aktarx illi Alla ċertament jikkastiga lil dawk illi b'ostinazzjoni jkunu għexu bħala l-edewwa tiegħu. X'għandha tkun l-attitudni tagħna għal din id-dottrina? Kif għandna napproċċjaw? Illum semmejna xi ħaġa fuq u forsi ħanispiċċa biex aktar nħawwadkom milli nfarraġkom. Aktar se noħloq konfużjoni milli forsi nikkonfortakom. Però ħala le. L-iskrittura hija sejf il jaqta b'żewġ tixfar u jeħtieġ li l-kuxjenza tagħna tintmess, jeħtieġ li aħna kultant nilbtu u nirriflettu u narfu ma li ma Alla qed nittrattaw. Alla l-ħaj mhux idolu illi nistgħu nġorruh u nimmanipulawh u nagħmlu bih li rridu. Huwa hu li jagħmel bina li jridu. In-nies tad-dinja, in-nies li ma jarfux il-Ġesu Kristu, hekk jagħmlu. Irridu Alla illi kapaċi jgħixu komdi miegħu. Alla tal-Iskrittura, Alla li wera nnifsu permezz tal-profeti. U b'mod mill-aktar ċar f'ibnu Ġesu Kristu nnifsu. Mhuwiex Alla illi faċli tgħix miegħu. Jekk qed toss id-dnub f'qalbek. U allura din dottrina l-Iskrittura nfisha tgħid illi ħafna nies mhumiex ħaċċettawha. Ħafna nies jipprotestaw kontra Alla u fatti jgħidu jgħajru sansitra jgħajru lil Alla illi qasa biex jagħmel hekk, illi mill-eternità minn qabel il-ħolqien Alla jaf minn qabel in-nies kollha individwalment u ddeċida minn qabel min hu magħżul u min mhux. Il-Bibja tgħid illi iva ħajkun hemm nies illi jilmentaw dwar din id-dottrina. Mhumiex se jaċċettawha, se jarmuha. Rumani 9 vers 20 jgħidilna imma min int ja bniedem biex toħodha kontra Alla. Pawlu kien għadu kif jgħid jaf illi ma ħajqra l-ittra tiegħu ħajkun hemm nies u bil-mistoqsija. X'inti tgħid hawnhekk? Għax għadu kif jgħid jurħniena ma min irritu u jwebbes il-min irid. Int mela tgħidli għaliex għandu mela jċanfar? Għaliex Alla għandu jikkastiga? Jekk huwa għamilna hekk. Għax min waqaf l-rieda tiegħu. Ir-rieda tiegħu jien għandi rieda, intu kol għandek rieda, imma r-rieda tal-Alla hija suprema. Ir-rieda tal-Alla hija fuq kollox. Fuq l-univers, fuq kull bniedem, u tiddetermina Alla jiddetermina bir-rieda tiegħu x'għandu jsir sa liċken dettall. Min waqaf ir-rieda tiegħu? Min kapaċi jirreżisti r-rieda tal-Alla? U Pawlu jirrispondijiet, iżda jint min int ja bniedem biex toħodha kontra Alla. Il-ħaġa magħmula tista' jqgħu tgħid il-min għamilha għalfejn għamiltni hekk. U ġib l-eżempju taċ-ċappa tafal illi l-fuħħari jaħdem minn dik l-istess ċappa xi reċipjenti ta' ġieħ u xi reċipjenti ta' għajb. Għaliex huwa l-fuħħari, it-tafal huwa tiegħu, jagħmel bih li jrid. U din hija r-relazzjoni tagħna li aħna nżommu ma' Alla l-imbierek. Ġesu fil-fatem il-paraboli tiegħu ipenġi lill-Alla bħala sit ta' għalqa ta' dwieli illi ħaddem in-nies bagħathom xi wħud kmieni, xi wħud nofsinhar, xi wħud fit-tlieta, xi wħud fil-ħamsa u kollha għamlu l-ġurnata tax-xogħol. U dana il-sit l-għalqa qal lill-foreman tiegħu qallu ħallas lil kulħadd u għatihom denarju kull wieħed. Ma dak li ħadmu l-ġurnata kollha tom denarju. Ftehim magħhom denarju u tom denarju. Wieħed minnhom protesta. Għallu aħna batejna tant u s-sapportejna s-sirġa tax-xemx u dawn li ħadmu sija ħajpappuha? Ħatħallasom daqsna? U sit l-għalqa jgħidu willa mhux permessa li għana għamel irrid biħwejġi. U dik hija t-tagħlima jibsa
illi aħna diffiċli biex naċċettawha. Maħniex ħallu Alla jagħmel li jrid beħwejġu. Ħwejġu x'inhuma? Kollox! Semmi li trid, kollox waqt Alla. Ewwilla mhuwiex permess għalija li nagħmel li rrid beħwejġi. U ċoħe il-bniedem ħafna drabi jipprotesta, jilmenta, pero Pawlu hawnhekk jaf x'qed jagħmel. U jaf li ħajkun hemm jipprotesta, u infatti iwieġeb il-protesta minn qabel. Ara kikun penġuha pjuttost mielsa l-affari, pjuttost radba. Kif smajt matul iż-żmien diversi Kristjani Evanġeliċi li jitkellmu miegħu jgħiduli, Alla jagħti l-istess opportunità lil kulħadd. Smajtu tad diskors? Jew forsi għadtu intom ukoll. Alla jagħti l-istess opportunità lil kulħadd. Alla qiegħed joffri l-ħina tiegħu lil min jindenja ruħu li jaċċetta. Jekk trid taċċetta, jekk trid ma taċċettajiex, minnek jonqos. Għandek il-vot tiegħek, jekk trid tivvota għal Alla, jekk trid tivvota għax-xitan. Ma minnek jonqos. U jħalluha daqshekk. Li kieku hekk, Pawlu kien ikollu għalfejn jgħid iżda inti tgħidli għala mela għandu jċanfar. Għax Alla hekk huwa exculpated. Għax minni jonqos? Jekk Alla qed joffrili biex nersaq mal-mejda biex niekol. U hemmhekk għal kulħadd u offrut għal kulħadd indaqs mingħajr favoritizmu, mingħajr parzjalità. Mhix ħanilmenta jiena, jekk ħammur l-infern ngħid ħtija tiegħek m'ersaqx. Ma dan nkunu qegħdin gidbu sewa magħruf. Nkunu qegħdin nagħlqu għajnejna biex naraw it-tfajla żagħżugħa u ma narawx il-mara xieħa. Għaliex? Għax ovvjament, mhux kulħadd qed jiġi milħuq bl-Evanġelju. Mhux kulħadd. Matul iż-żminijiet dejjem kien hemm nies illi Alla ħallihom fl-injoranza issa ta' bilħaq. Alla Apostlu Pawlu. Alla jordna lil kulħadd kullum kien biex jindmu. Għaliex waqqat jum li fih għandu jagħmel ġudizzju minn kulħadd. U ta' dan diġà ta' prova bil-qajjem il-libnu minn bell-imwiet li se jkun l-imħallef tal-ħajjin u tal-mejtin. L-attitudni xierqa tagħna lejn din il-verità għandha tkun waħda ta' adorazzjoni qaddisa. Adorazzjoni qaddisa. Jekk inti m'intix tifhimha din, jekk inti qed issibha jibsa, mur quddiem Alla fit-talb tiegħek u għajlu mulej. Ninsab inkwetat, ninsab naf li dan l-affarijiet huma magħmra fl-Iskrittura ma moħħi mhux jagħtini. Dawwa li moħħi biex nifhem. Illuminani jent. Ma rridx nilqa' xi ħaġa li hija falsa. Però lanqas irrid inwarrab xi ħaġa li hija vera. Din id-dottrina li Alla mhux biss jażel imma wkoll iwarrab il xi wħud. Pawlu jgħid illi għandha tqanqal fina adorazzjoni il għaliex hawnhekk qegħdin nittrattaw mal-misteru ta' Alla. U kif għallimna l-istess Apostlu Pawlu, għandna nisklamaw miegħu, għandna nixteħtu biex naduraw il-Alla. U narfuh bħala sovran reali ta' kull mawl. Pawlu qal, il-fond tar-rikkezzi u tal-erf u tat-tarif tal-Alla. Kemm huma inskrutabbli l-ġudizzi tiegħu, inskrutabbli ġifieri, illi ma tistax tippenetrom. Inskrutabbli. Il-ġudizzi, il-deċiżjonijiet tal-Alla huma inskrutabbli. Jekk inti tippretendi illi kull ma hemm fl-Iskrittura ħajġik faċli. Le, mhux il-każ. Però bl-ispirtu tiegħu Alla kapaċi jgħallimna. L-ar meta aħna nagħmu lilna nfusna. Meta aħna ma nkunux irridu. Kemm huma inskrutabbli l-ġudizzi tiegħu u intraċċabbli t-traqat tiegħu, it-traqat tiegħu l-modijiet tal-Alla, intraċċabbli ma tistax issibhom, ma tistax tiskoprihom. Taqra l-tib ta' Ġob,
Nasib jiena lezzjoni toħodha. Il-fatt li ġob fl-aħħar mill-aħħar kellu jgħid jien qabel smajt dwarek b'widnejja ma saraw kajnejja u għalhekk impoġġi x'oftema trapp tal-art u nindem fil-trapp u l-irmiet. Ġob para fix-xejn tiegħu. Bniedem ġust, bniedem jibża minn Alla. Meta Alla ħadlu kollox iddejjaq ħadlu saħħtu, ħadlu l-familja, ħadlu l-ġid kollu tiegħu. Ġob iddejjaq il-menta, beka. Fl-aħħar ġob kellu jgħid int u Mulej, is-Suprem. Int il-ħallieq, int Alla illi triġi l-ħolqien tiegħek u d-digriti tiegħek huma sewwa. Għalina kif insura huma sfidanti u diffiċli. Ma jew inħallu lil Alla, ikun Alla. U aħna nkunu kuntenti u niddeskrivu nafusna bħala tafal fidejn il-fuħħari. Kemm huma ntraċċabbli traqat tiegħu għax min kien jaf moħħ il-Mulej, min kien jaf moħħ il-fatt il-ħsieb divin ta' Alla Trinità, min kapaċi jibbenetraħ? Min? Sant'Ustin? Sant Tumas t'Akwina? Pruvaw? Laqwa mħuħ? Pruvaw. Irnexxilhom le. Li saru jafu tikkaċkejkna mill-moħtalla skont kif Alla għarrafna fil-kelma tiegħu iva ma. Min qatt kien jaf moħħ jew min sar il-konsulent tiegħu. Jekk jidhirlek li din id-dottrina hija ħarxa, hija tqila, tista' jien tissir konsulier tiegħu, tista' tagħtih parir l-Alla biex jibdel fehmtu, biex jirranġa l-affarijiet. Is-sens ta' ġustizzja tiegħek u aħjar mis-sens ta' ġustizzja ta' Alla. Alla li tefa' fina is-sens ta' tajjeb u ħażin se tagħmlu int? X'inhu tajjeb u ħażin? Għax hekk nispiċċaw nagħmlu. U hemmhekk li mbagħad jidher il-faħx u l-qalb midajja ta' ħafna bnedmin li mhumiex kapaċi jissuġġettaw li nfushom għal kelma awtorevoli ta' Alla. Min sar il-konsulent tiegħu jew min taħ minn qabel biex se jkun irrikompensat lilu. Jew xi darba tajtu xi ħaġa lil Alla biex imbagħad Alla jgħid issa impressjoni issa obbligati jiena. Għax irċivejt id-deċmi minn għand tal-persuna, għax irċivejt għatta karità minn għand it-talija. U allura issa obbligati li nsalvaħ dal-bniedem. Salvazzjoni hija mill-bidu sa tmiem purament ir-riżultat tal-ħnija tal-Alla. Jaħnina, għalina tferraħna. Il-ġudizzju tal-Alla iġibna nsah. Il-ebbitna. Noqgħodu attenti li ma nqgħux taħt il-ġudizzju tal-Alla. Min qattaħ minn qabel biex se jkun il-kompens għax minnu u permezz tiegħu u għalih ma ħwejx kollha. Lilu l-glorja għal dejjem. Kif għandna ntrattawhom dawn il-veritajiet ta' Alla għażel il xuħud, Alla warrab il xuħud oħrajn, kif għandna ntrattawhom billi nagħtu glorja lil Alla. Glorja lil Alla. Tibża għajdlu jiena dudu, ma nifhimx. Femni jent. Però ċertament aħjar iż-żomm mal-kelma tal-Alla bit-trejt mill-iżomm mal-filosofija tal-bniedem u tiggranfa magħha. Il-waħda ssalvak u l-oħra tikkundannak. Bħala maħbubin tal-Alla, ħafna minna qegħdin juru bħajjitna, qegħdin nuru bħajjitna li aħna hemm il-ħidma tal-grazzja tal-Alla fina. Ejja wkoll mentalment, fiżikament, intellettwalment, emozjonalment narfu biex aħna noqorbu li Alla. Minkejja l-isfidi li hemm qudiemna, ejjew noqorbu li Alla. U nitalmu nifirħu kull ħaġa li hemm irrekordjata fl-iskrittura għal ġid tal-wara. Amen.
the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found, was blind